Il-Partit Nazzjonalista jemmen fil-Maltin u l-Awċin, jemmen fik u fil-ħtieġa li pajjiżna jkollu viżjoni ġdida. Hekk saħaq il-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista Graham Bencini f'kummenti li tal-Net News dwar il-Festi tal-Indipendenza. Bencini fakkar kif it-twemmin tal-Partit Nazzjonalista jibqa' bbażat fuq il-ħiliet tal-Maltin u l-Awċin, kif seħħ 57 sen ilu mal-kisba tal-Indipendenza u 17 sen ilu mad-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Il-President tal-Kunsill Amministrattiv sqar li b'dan it-twemmin il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni għall-ambjent aħjar bi spazji miftuħ għall-familji, viżjoni għal setturi ekonomiċi ġodda b'aktar opportunitajiet għat-tfal u żgħażagħ u ħajja aħjar għall-anzjani. Biex nagħmlu dan, hemm bżonn li inti temmen fina bħalma aħna qegħdin nemmnu fik. Hemm bżonn li inti tara ħtieġa li jkollna bidla fid-direzzjoni ta' pajjiżna, hemm bżonn li inti tara il-ħtieġa li tkun parti minn dan il-proċess. Inħaqat magħna, kun parti minn din il-viżjoni, kun parti minn din il-bidla li għandna bżonn ġewwa pajjiżna. Għamel dan għalik, għat-tfal tiegħek u għall-familja tiegħek. Graham Bencini kellimna wkoll dwar l-importanza tal-attivitajiet li qed isiru brabta mal-Festi tal-Indipendenza. Għada għandna laqgħa oħra tal-amministrattiv fejn qed inkunu niffinalizzaw dawn il-pjanijiet. Għandna programm interessanti, programm fejn kulħadd jista' jieħu parti, naturalment fil-limitazzjonijiet tal-COVID, hemm bżonn li kull min irid jieħu sehem f'xi attività jibbukki minn qabel ħalli aħna nistgħu nirrispettaw il-liġijiet, imma programm interessanti u ċert li kulħadd ħajjieħu gost b'dawn il-festivitajiet. Sabiex wieħed jattendi għal dawn l-attivitajiet, għandu jirriserva postu billi jażel il-jum meta jixtieq jattendi u jirreġistra online jew iċempel lid-dar ċentrali fuq 2596 5262. Il-Festi tal-Indipendenza jgħalqu nhar it-Tnejn li ġej bid-diskors tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fuq il-fosos tal-Furjana.